Nilqakom għal podcast ieħor Conspiracy Theory. Illum ser nitkellmu fuq dak li ġara qed nirreferi għall-isplużjoni li saret tal-Kamra tan-nar u dik propju sitwazzjoni ġabet ħafna nies jitkellmu fuqha. Ħafna nies minn kull settur, minn kull għaqda, minn kull NGO, però naħseb il-mistoqsija hija biss x'periklu in-nies qegħdin jaffaċċjaw jekk il-piroteknika tibqa' attiva f'pajjiżna. Miegħi biex jiddiskutu dan is-suġġett għand direttur tal-Università, il-Professur Alfred Vella, m'għandu bżonn tal-ebda introduzzjoni, akademiku xjentist u jispeċjalizza fl-environmental u l-geochemistry, Malcolm Borch, illi huwa koordinatur għaqda bdiewa attivi, u Romina Frendo wkoll m'għandha bżonn tal-ebda introduzzjoni wkoll voċifera ħafna attivista fuq l-annimali u naħseb qiegħda hawnhekk illum tirrappreżenta n-nies, Romina. Ħanibda bik, għaliex meta xtaqt nagħmel podcast biex nara, dan il-podcast jiena dejjem ngħid illi huwa min-nies għan-nies tan-nies. Hawnhekk nitkellmu biex insibu soluzzjoni, u la biex nattakkaw il-ħadd, u la biex neqirdu delizzji ta' ħadd, biex naraw, biex niżnu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin u x'inhu l-aħjar għal kulħadd at the end of the day. U meta provajt nara lil min ħanistieden biex niddiskuti dan is-suġġett, ovvjament bdejt nara l-post tiegħek u nixtieqek tispjega inti kif bdiet eżatt. Mela dan seħ l-inċident li seħ kif ovvjament fis-6:30 ta' filgħodu id-dar tiegħi tredet u l-qtates li kelli miegħi imnalla li kienu miegħi dak il-ħin ġifieri. Jien għandi santwarju ta' qtates fuq il-bejt tiegħi, però għandi 20 oħra joqogħdu miegħi, ġifieri I'm not going to add that up, imma, a considerable number of cats, sewa. U dawn ovvjament inħasdu ma jien konteda magħhom allura l-effett ma kienx daqshekk wieħed drastiku kif rajna familji oħrajn fejn kien hemm anki klieb qtates li ħarbu mid-dar minn qabis mill-gallerija, ġifieri kien hemm effetti ħafna iżjed koroħ. Ma ngħidu xejn dawk l-annimali li kienu fil-viċinanzi tal-kamra fejn splodiet, ġifieri, that's heartbreaking in itself. Ovvjament, riġt barra tara dak id-duħan minn erja konsiderevoli l-bot, jiena noqgħod Santa Venera ma iddaħna rajta mill-ewwel ħadtilha ritratt u battil lil xi ħbieb ġurnalisti tat-Times infatti-tlhom isma' what's going on. U assumejna li kienet kamra tan-nar bażikament, imma ġest ma konniex naf fejnu. Mbagħad, ovvjament għaddejjin bħalissa żmien il-corrections, allura mort nodos fil-corrections imma dak il-lejl ma stajtx norqod u ma stajtx norqod għal fatt li konna jiena nagħlem il-Junior College, Senior Lecturer hemmhekk, nagħlem l-Ingliż u bħala parti minn l-eżerċizzji edukattivi li nagħmlu għall-istudenti tagħna iddiskutejnieh ġifieri kellna topics ambjentali, aħna jkollna l-fest ambjent u kombinazzjoni kellna speaker hemmhekk li kien semma il-periklu tal-perklorat. Allura jien għamilt 1+1 u għamilt lejl ma nistax norqod. Ġew is-6:30 ftit wara 6:30. L-għada wara dal-lejl ma nistax norqod, ktibt il-Prof Charmaine Gawċi u tellajt post jiena. Li xiena rrit nagħmel għax kulħadd kienet jitkellem up until that point, ġifieri sa 24 hours later, fuq l-impatt tan-nar versus il-repercussions finanzjarji. U bdew jitkellmu fuq hekk, tipo danni, l-annimali li mietu, and it stop there. Però li żied ħaġa oħra li kienet qed tinkwitani daqs dawk iż-żewġ elementi l-oħrajn kienet x'inhu l-effett fuq l-ambjent? X'inhu l-effett fuq l-ikel li aħna sejrin nikkonsmaw? X'inhu l-effett fuq il-water table? Ġara hekk u ħaneqgħu għaddejjin daqs li kieku ma ġara xejn mela. Użajt l-AI u rrid speċi ta' intella l-istampa ta' dik l-isplużjoni u l-ikel tagħna. Għax kultant bħafna kliem li jgħiduli dejjem jgħiduli aqta fil-qasir tiktibx fit-tul, mela right, let's go for a picture. U użajt l-istess splużjoni u l-ikel. U użajt stampa li juri li l-ikel kien motti bit-trapp tal-perklorat u little information fuq il-perklorat biex in-nies ikunu iżjed konxi. U dan ar-raġuni li l-lejl ta' qabel, ġifieri l-istess ġurnata tal-isplużjoni, jiena bdejt nirċievi messaġġ. Tixtrux
l-ikel, tixrux il-frottu ħaxix lokali. U moħħi bdejt ngħid, mela jien irċevejtu dal-messaġġ, imma n-nies li ma rċevewx dal-messaġġ għada fil-ħodu ħajmorru għada fil-ħodu dil-ġimgħa ġimgħat li ġejjin, dawn ħajmorru jixu dal-prodott. Iġifieri ħadd mu qed jitkellem fuq l-effetti tal-valenu, ħadd mu qed isemmihom kull meta naraw il-flus tal-bini u l-flus ta' Ġorġi Simna dak li qed nittimgħu it-tfal tagħna mela immorru naqalaw il-ħobża ta' kuljum biex nixtru l-ikel. U mbagħad qed nagħtu lill-uliedna ikel essenzjalment ivvalenat. U mbagħad qed tgħid għaliex dawn l-imwiet? Għaliex dan il-mart kollu? Kulħadd il-min tisma' kulħadd marit. Għaliex? U tibda tistaqsi. U kif tellajt il-post, ovvjament kien hemm xi bullies li bdew jgħidu li dak l-affarijiet qed tara biss in-nar man-nar ħataqbdu issa għaluli għalfejn ma tarawx mela tista' ma suqx karozza, mela tista' ma toħroġ barra jaqajru plan fuqek, mela tista' minix qed ngħid jiena biss ara ejja nattakkaw illum qomt feeling ejja nattakkaw lil tan-nar għax illum għandi l-hormones qed jgħiduli nagħmel hekk. Assolutament li le jien qed ngħid għandna dil-problema. Jimportassa li għaddiet il-fever kollha t-temperatura tal-elezzjoni niffukaw fuq xi ħaġa li jista' jkun hemm miżuri tal-budget imma jekk jiena ħankun sitt piedi taħt it-trapp ma tantx ħangoduhom il-miżuri ta' dawk il-budget u l-miżuri kollha li bdew isemmu kollox sabiħ u jlellex. Jekk dak il-punt essenzjali li qegħdin nagħmlu il-ħajja ta' kuljum we're digging our graves with our forks. U saqsej dik insomma, u ovvjament f'kemm qed ngħidlek the post went viral f'inqas minn 24 hours rawh 120K. Jiġifieri n-nies tinteressom din l-affari and that is how it took off. Sewwa. Jiena wkoll għamilt naqra eżami miegħi nnifsi u kultant nibda ngħid imma kif jagħmlu n-nies? Splużjoni. L-isplużjoni għamlet ħafna. Imma għajla jaħsbu kemm fis-sajf pereżempju kull ġimgħa dak il-fireworks ikunu qegħdin magħna, dak il-perklorat xorta jinżel, mela allura ejja nħarsu lejn l-istampa kbira ħalli nedukaw ruħna u fl-aħħar mill-aħħar jibbenefika minna kulħadd. Għax anka min jaħdem in-nar għandu familja, anki għalih innifsu, kulħadd ħajbenefika minna. Mela, Prof, ħandur għalik issa. X'inhu perklorat? U x'fihom il-fireworks? Għax in-nies naħseb li għandhom bżonn ikunu jafu ma xi xed iħabtu wiċċhom. Battu mal-perklorat miskin. Isu l-unika ħaġa li hemm meta isir l-esplużjoni tal-petards aw il-mortali jifforma dan is-sustanza u dan is-sustanza biss. Fir-realtà l-ikbar ammont ta' materjal li jifforma u li naraw bħala duħan mhuwiex perklorat. Għal-ħares kien għaliex il-perklorat jintuża biex issir l-esplużjoni. Iġifieri, inti meta qed tagħmel murtal qed ħallat materjali. Daw jaġixxu bejniethom meta ittihom il-fjamma, jieħdu, jiffurmaw prodotti minnhom u dak li ma jaqbadx, iġifieri dak il-materjal li jibqa' minkejja li suppost it-tiekel kollu għaliex aġixxa ma sieħbu li hemm fil-murtal, jibqa' żejjed. Jew inkella għax l-esplużjoni ma tkunx effiċenti 100% li qatt ma jibqa' ammont mhux maħruq. Mela il-perklorat imma bħalu nistgħu nsemmu il-klorat li il-Maltin jgħidu l-putassa minflok klorat, imma l-isem tekniku tiegħu hija klorat. Mela għandek il-klorat, għandek il-perklorat, għandek il-nitrat, sustanza oħra li tintuża fil-esplosivi, u mbagħad għandek a whole category ta' materjali oħrajn, tipo imlieħa tal-ram, imlieħa ta' barium, ossidu ta' antimonju. Daw il-perklorat huwa dak li jibqa' li ma jinħarax. Imma jekk kien qed irrid pereżempju il-kulur ikun blu, irrid nuża melħ tar-ram. Issa, il-melħ tar-ram jittrasforma wkoll x'aktarx f'karbonat
tal-ram. Imma ir-ram kollu li jkun hemm fit-taħlita jibqa' sħiħ wara l-esplużjoni. Jiġifieri fil-waqt li perchlorate jibqa' traċċi minnu għal dawk il-sustanzi l-oħrajn li semmejt, dawk jibqgħu prattikament fl-intir tagħhom trasformati minn jinnaf copper chlorate isir copper carbonate. Jew copper chloride. Carbonate jew copper chloride. Jiġifieri hija is-sustanza ram, il-copper fiha tibqa' intatta, ma tisparixxix. U dak qiegħed parti minn dak id-duħħan li naraw. Bħal l-istess ikun hemm l-alumina f'dak id-duħħan li naraw, ikun hemm potassium carbonate, sustanzi varji u gassijiet ukoll. Issa dak it-trab jaqa' fuq fejn isib. U ma jibqax mal-art, għax qegħdin nifukaw ħafna fuq il-ħamrija u xi ħaxix li qegħdin fil-ħamrija. Imma, infakkarkom li f'Malta kif għedtu intom stess, hemm 86 festa. Għax konna d-dejnijom. Ma nafx iżdidux jew naqsux imma dak iż-żmien qed ngħid xi 15-il sen ilu ormai. Kien hemm 86. U jsiru ma' Malta kollha u għawdex. U jsiru f'postijiet differenti u trab minnhom il-koll jinżel fuqna l-koll. Parti minnu jmur fil-baħar, imma parti minnu jaqa' fl-art, parti fil-ħamrija, imma l-parti l-kbira mhux fil-ħamrija, imma fejn hemm il-bjut tan-nies, it-triqat, u dak li jaqa' fil-madwar tagħna, ir-riħ jerġa' iqajmu, jerġa' jitla fl-arja u jerġa' jibda nieżel. Jiġifieri hemm fluss kontinwu ta' trab illi f'dal pajjiż għandna. Jitħallat mat-turbien oħrajn, ħan nagħmluha ċara, mhux il-fireworks biss jagħmlu t-trab. L-iktar grupp ta' attività li tagħmel it-trab hija l-karozzi. Okay? M'hemmx dubju. U trab velenus ukoll bħalmu velenus it-trab tal-fireworks. Industrija oħra li tagħmel ħafna trab hija l-industrija tal-bini. Ħafna trab. Velenus trab tal-industrija tal-bini. Propjament ma jeżistix trab li mhuwiex velenus, f'liema sens. Illa li kull darba li inti tieħu mill-imnifsejk materjal fin, trab fin, u jidħol fl-airways u iktar l-isfel, jista' jkun trab mill-fjuri. Jista' jkun trab ta' tqiq. Kollha jagħmlu ħsara għaliex il-ġisem ma jħoġ gost li qed qiegħed jispira it-trab. Issa jekk fuq il-materjal ta' dan it-trab hemm sustanzi tossiċi, naturalment il-risk of harm minn dak il-materjal jiżdied. Għaliex mhux tajjeb li jkollok ir-ram fl-istonku tiegħek, mhux tajjeb li għandek il-perklorat, mhux tajjeb li għandek il-barium, l-aluminium, etc. Ġifieri kull ħaġa li tifforma trab mela ma tagħmilx ġid lil ħadd. U fil-fatt nafu għax kull tasek tibla trab jekk inti speċjalment allerġiku għal dawn l-affarijiet. Dan it-trab qiegħed u jpoġġi mhux nerġa' ngħid mhux biss fuq l-affarijiet li hemm fl-għalieqi, imma jpoġġi fuq l-affarijiet li hemm kullimkien, inkluż dil-mejda li qegħdin fuqha. U kull darba li npoġġu idejna fuq dil-mejda, qed naqbdu trab illi hawnhekk fuq idejna. U dan il-trab li għandna fuq idejna nispiċċaw nikluh. Ix-xjenza taf illi persuna adulta jiekol madwar 8 milligrammi trab kuljum. Sorry, 4 milligrammi. It-tfal jieklu 8 milligrammi. It-tfal jieklu id-doppju tal-kbar. Anke jekk għandhom tendenza li jieklu l-affarijiet li mhumiex ikel, ġifieri jieħdu gost naqru u jiġbru. Ġifieri, issa dan il-materjal li daħal f'ħalqna għaliex ħasilniex idejna, pereżempju, qabel ma badna l-ikel. Da qed iżid mad-doża tal-veleni li aħna nieħdu mill-arja, mill-xorb u mill-ikel. U mill-ikel li nieklu. Ġifieri minix qiegħed naqbel illi il-fireworks f'Malta qegħdin joqtluna, mhux qed ngħid li qegħdin joqtluna, imma qegħdin iżidu mar-riskju
U b'maniera però li frankament tista' tonqos għaliex fil-waqt li l-karozzi għandhom dannu ħafna iktar mill-fireworks, wieħed jista' argumenta li l-karozzi huma bżonn. Huma bżonn għax hekk għandek attak tal-qalb biex jieħduk l-isptar malajr, mhux bil-karrettu se jaħduk imma b'karozza. Biex tagħmel ix-xogħol ta' kuljum. Imma qegħdin nitkellmu f'xi il-bambin meta nsemmu l-fireworks fuq entertainment tu. Ġifieri issa okej, laqqas mu qed ngħid li għandna nibbenjaw, mhux hekk qed ngħid nikkontrollaw. Nikkontrollaw. Bħalma nippruvaw nikkontrollaw entertainments oħrajn tipo is-sigaretti, okej, illi lilek jogħġbuk li ma jogħġbunix imma okej, li sentik ċans lilek taħraqhom però please, kista jkun mhux fejn hemm jien li qed nibla il-prodotti tal-entertainment tiegħek, jiġifieri għandna bżonn kontroll. Melkim, x'qed jgħidu l-bdiewa? L-bdiewa f'dan kollu huma l-vittmi. Fis-sens li huma għall-kontrarju tal-iskop bħalma qal il-Prof Vella tal-ħruq tan-nar, il-bdiewa tikabru l-ikel. Qed ikabru l-iktar ħaġa bażika u essenzjali u kruċjali għal kwalunkwe soċjetà, għal kwalunkwe ċivilizzazzjoni. Issa, ovvjament, min ikabbar barra, ovvjament min ikabbar ġewwa, min ikabbar fis-serer li l-impatt fuq prodotti jikbru ġewwa huwa wieħed inqas. Imma min qed ikabbar barra, l-maġġoranza jkabru barra, huma esposti għal tniġġis differenti. Tajjeb, tal-karozzi, tal-ħruq tan-nar u affarijiet differenti. Issa, ejja noqogħdu daqsxejn attenti u nirrealizzaw li l-pjanta l-ewwel ħaġa hija selettiva fl-affarijiet li tassorbi. Ġifieri dinha mhijiex qisha borza tal-plastik u titfal l-affarijiet u kullex jinġemgħu ġo fiha, tajjeb. Hija selettiva, ma tellax kollox. Tajjeb. Affarijiet li ma jinħallux ġol ilma, il-pjanta ma tistax ittellaħħom. U allura tajjeb li wieħed forsi sa ċertu punt iserraħ ftit moħħu li mhux kull ħaġa li taqa' ġol għalqa ħattellaħħa l-pjanta. Tajjeb. Issa, it-tieni ħaġa, jekk aħna għandna daw id-dubi, mela ejja nanalizzaw iktar. Ejja nippruvaw inserħu ras in-nies u l-bdiewa tal-affarijiet li qegħdin jikbru, l-affarijiet li qegħdin nikkunsmaw. Il-bdiewa ovvjament m'għandhomx il-mezzi biex janalizzaw għal-perklorat, għal-heavy metals, whatever, allura jiena nistenna li l-awtoritajiet bħalma janalizzaw għal-affarijiet oħra, għal-kwalità tal-arja, għal-kwalità tal-baħar, janalizzaw ukoll speċjalment fil-staġun fejn jinħaraq ħafna nar, janalizzaw l-ikel. Però r-riskju m'għandux iġorru l-bidwi. Tajjeb, jiġifieri jekk da il-bidwi qed jimxi mal-affarijiet kif suppost, qed jimxi mal-liġi, qed biex kif suppost, whatever, jekk ħdeħ qed jaħarqu n-nar, m'għandux imbagħad ibagħat il-konsegwenzi finanzjarji u ta' reputazzjoni minħabba l-affarijiet li qed jiġru madwaru. Nista' nagħmilha tal-avukata tax-xitan għax żgur mhux forsi illi kif jismgħu titkellem ħajsaqsu. Mela. Ovvjament dawk li ma jixtiequx illi jinqata' l-logħob tan-nar. Intom qed titkellmu il-bdiewa jbixxu il-prodotti kollha tagħhom. Il-pestiċida tidħol fil-ħamrija, taħdimha kemm taħdimha ħatibqa' hemm. U ħafna forsi hemm biċċiet minnha li timmultiplika lilha nnifisha jew forsi jista' l-prof whatever. Alla ħares Tispiċċa. Mela ikkoreġini inti, ma qed tgħid forsi n-nies x'jistgħu jaħsbu. Forsi ħad tiġi assorbita mill-pjanta u aħna taf kif mhux ħatibqa' biss fuq is-surface imma tista' tidħol ġol ħaxixa. Allura ejja ħalli nkunu ċari ma' kulħadd. Mela, ekku. Ara, l-ewwel ħaġa aħna fortunati biżżejjed li Malta hija membru tal-Unjoni Ewropea li hija stretta ħafna fuq il-bex li tapprova. Hemm ħafna bex li ġi maqtuħ mill-użu tal-bdiewa mhux biss Maltin ma' wkoll Ewropej. U meta tiġi biex tapprova prodott ġdid għandha sistema rigoruża ħafna meta tiġi biex tapprova prodott biex tassigura li huwa ma jagħmilx ħsara s-saħħa tan-nies, ma jagħmilx ħsara l-ambjent, eċetera.
parentesi żgħira, prodotti li nġibu minn pajjiż minn barra l-Ewropa, aħna nġibu prodotti mill-Ċajna, mill-Brażil, mill-Marok, mill-Indja, il-prodotti li għadhom jintużaw hemm minnhom ilhom inqatgħu mill-80s. Tajjeb fl-Ewropa. Jiġifieri, ma dak huwa l-ewwel ħaġa li wieħed għandu jżomm f'moħħu meta nġu biex nitkellmu fuq il-bex. It-tieni ħaġa, hemm regoli stretti ħafna meta tiġi biex tuża il-bex. L-ewwel ħaġa hemm ammont ta' ġranet li bidwi jrid iħalli bejn l-aħħar darba li jbix u id-data tal-ħsar tal-prodott. U għaliex din daw il-ġranet? Daw il-ġranet jippermettu il-sustanza kimika li titkisser u allura ma tibqax velenuża, ma tibqax ta' riskju għan-nies. U l-bdiewa isegwu din daw il-ġranet minħabba li hemm regolamenti stretti u hemm iċċekkjar rigoruż ħafna biex jassiguraw li l-bidwi qiegħed jimxi ma' dawn ir-regoli. Kien hemm każijiet tajjeb fejn inqabdu bdiewa fejn li kellhom ammont għoli ta' bex fuq il-prodott tagħhom, ittellgħu l-qorti u qalaw multi u hemm ukoll il-possibilità li l-bidwi jħel ħabs. Tajjeb, Rajt li sowi fimni għax qed nilagħbu ma' saħħa tan-nies. Jiġifieri, id-dinja tal-użu tal-bex hija regolata ħafna kemm mill-aspett ta' approvazzjoni tal-prodotti u anke mill-aspett tal-użu tal-bex. Tajjeb, apparti minn hekk, il-bex jiswu ħafna flus u allura żgur l-bidwi jekk jista' inaqqas mhux iżid il-bex, apparti minn hekk il-bidwi huwa l-iktar wieħed fir-riskju. Għax huwa qiegħed miegħu qiegħed mal-bex meta tibiex, tajjeb, ġifieri juża ħwejjeġ ta' protezzjoni, imma żgur li jekk jista' jinqas il-bex, il-bidwi ħajnaqsu, mhux iżidu. Tajjeb. Nista' nagħmel kumment fuq statement li saru u anki li inti għamil taċċenna lihom, ċoe di l-esplużjoni u il-fatt li it-trap li ħareġ minna fid-duħan spiċċa fuq il-ħamrija u possibilment anke fuq xi pjanti li kien hemm lesti biex inqataw għall-użu. Kif qal tajb Malcolm, l-unika ħaġa li pjanta tista' ittella u allura ssiba ġo fiha meta inti ħatikolha, sajjara u tikolha. Huma l-affarijiet li idubu fl-ilma. Għaliex, għax meta tagħmel ix-xita jew meta il-pjanti fil-għalqa jiġu mhux imbexxin, watered intuhom l-ilma, dal-ilma iniżżel l-affarijiet li hemm fuq il-ħamrija jew ġol ħamrija għax ixolju ġol ilma u mbagħad il-pjanta ittellaħ għal ġo fiha. Issa, jiena ngħid kieku xi ħadd mar qabad bastarda ħanajlu hekk, okay? Min ġo għalqa li niżel ruxmata trab fuqha minn di l-esplużjoni, il-proċess li qed insemmi għadhom baqqas biss bdew. Ġifieri, it-trab għadu fil-wiċċ kemm tal-pjanta innifisha jew tal-ħamrija innifisha u għadu ġifieri żgur ma setax jippenetra fil-tixju tal-pjanta. Tgħidli ma m'hemmx trab fuq il-pjanta, iva ma le, imma da trab superfiċjali u probabbilment ħasil tajjeb fil-wiċċ tal-pjanta u forsi tneħħija f'każ ta' fejna fil-ħass li jkollu dak ta' barra tneħħija ta' dak it-tip ta' tkun qiegħed tindirizza il-problema. Għax nerġa' ngħid kif qed diġà it-trab il-balk tiegħu mhuwiex kollu velenus, anzi, inqas hemm materjal velenus milli hemm velenus, għax ħafna mill-prodotti huma relattivament innokwi bħala prodotti tan-nar, imma hemm iva, hemm minor amount illi aħjar ma toħodix. Missa anki di biex ma nallarmawx in-nies bla bżonn. Aħna ġisibna l-ħin kollu qiegħed jittratta ma' ambjent u qegħdin indaħlu parti minnu dal-ambjent ġo fina minn imniħirna jew
tramite li niklu, jew anke mill-ġilda għaliex ċerti materjali jippenetraw anke mill-ġilda. F'dal punt, per eżempju, nixtieq nfakkar in-nies li aħjar ma iżommu il-petrol il-bot minnhom, per eżempju, u d-diesel, għax daw il-fuels illi ħafna drabi jisna nittrattawhom bħalli kieku għax qegħdin fuq idejna sejf u fuq barra tal-id, daw jidħlu ġol ġisem u speċjalment fuq in-nisa jagħmlu iktar ħsara milli fuq l-irġiel, għax in-nisa għandhom iktar ħanitek materjal xaħmi milli għandu tipikament raġel. U għalhekk hemm ċerti pajjiżi li qasaħallu nisa ikunu petrol station attendants pereżempju. Mela, imma daw in-nies li jagħmlu da xogħol ma jmutux ċubbum illa għaliex il-velenu biex jagħmel effett negattiv li jista' jwassal anki għal-mewt, irid ikun hemm ċerta doża. Mela hija id-doża li tagħmel il-velenu u tista' tieħu kważi doża ta' kważi ta' kwalunkwe velenu mingħajr ma toqtlok. Ħanagħmluha ċara. Kultant id-doża tkun żgħira ħafna imma. Il-perchlorate ħansemmu l-perchlorate. Propjament ix-xjenza qastaf kemmi id-doża minima illi ma tagħmillikx ħsara, però hemm id-dubji fuq. U l-Ewropa għadha kemm naqset din id-doża li taħseb illi tista' tkun safe. Jiġifieri fl-ilma tax-xorb għax minn hemm l-iktar illi wieħed jisu jistenna li tieħu input. Fejn qabel kien hemm livell ta' ċerta daqs illi above it l-ilma ma jkunx tajjeb għax-xorb, dak il-livell naqsuh b'ħafna. Minn xi 1000 unit issa qiegħed bejn 20 u 40 unit, jiġifieri li turi illi the concern is there, imma iċ-ċertezza ta' x'jagħmel sar u x'ma jagħmilx, ix-xjenza qatt m'għandix, okay? U l-istess din għal diversi affarijiet oħra ambjentali. Rġana morna fuq il-fireworks għax hawnhekk id-diskors jisu dak l-interess, imma nfakkar li il-fireworks are but one of these poisons, irritants ngħidulhom li rridu għax. Jirritawk żgur anke jekk ma joqtlukx. U l-irritazzjoni anki semmejt inti, per eżempju, l-ħsejjes li jagħmlu tagħteż l-annimali l-oħra, dik irritazzjoni u ma nistgħux ngħidu hemm kemm importax. Sorry, importaw għax hemm u anki l-estetika. Inti jekk inti tkun qiegħed f'post fejn hemm l-intiena, issa u nassumu li l-intiena li qed tikkrea mi se toqtlok. Aw intejjen li joqtlu, għaw oħrajn li ma joqtlux. Imma ħadd ma jieħu gost joqgħod f'post fejn hemm l-intiena għaliex għax hemm il-kwalità tal-ħajja, u l-kwalità tal-ħajja tfisser ukoll illi l-ambjent irid ikun san, irid ikun ta' ċerta standard. U daw l-attivitajiet inaqsu l-istandard tal-kwalità ambjentali ta' madwarna. U jiksru wieħed mid-drittijiet umani, by the way, ukoll dik hija. Jekk ma jimpurtax nistaqsi, min eżattament hija l-awtorità li hija inkarigata biex tistudja dawn il-livelli. L-istudju tiegħek, Profs, which I came across, was your initiative. No government told you, okay. Prof Vella, tista' tikkonduċi dan l-istudju u tara din ġiet minn għandek. Il-gvern, kull gvern, illi l-in mill-politika hawnhekk, għax il-festi minn dejjem kienu, l-gvernijiet minn dejjem kienu, jiġifieri ejja nħallu l-gvernijiet barra. Min ħajkun hemm bħala awtorità jew min hemm bħala awtorità li tirrikjedi li dawn l-istudju fil-fatt isiru? Well, għandna l-awtoritajiet tal-food safety. Hemm l-awtorità is-sanità. Jiġifieri il-Dipartiment tas-Sanità inti qed li ktibt lil-Prof Gawċi. Li kelmet lill-FSSA. Eżatt. Ġifieri nisam il-parentesi l-FSSA kienu hemm fuq il-post u kienet reportata fil-ġurnali biex janalizzaw l-ikel li hemm jikber fil-madwar. U tajjeb li hemm wieħed jinduna li dawn l-analiżi saru intbatu bar minn Malta għal-riżultati jew biex analizzawhom u jkollhom riżultati, sadattant ġew kuntattjati l-bdiewa kollha biex ma jaqtaw xejn
prodotti sakemm ikollhom ir-riżultati f'idejhom. Tajjeb biex kienu bdew ċemplu l-bdiewa biex jinformawni. Proset. Se terġgħu tgħid dawn mhumiex l-FSSA Malta jew is-Sanità Malta mhumiex huma li jagħmlu l-standards għax l-standards huma internazzjonali jew reġjonali. Fil-każ tagħna fl-Ewropa hemm ġifieri entitajiet Ewropej fl-Istati Uniti għandhom tagħhom u f'postijiet oħrajn hemm xhur għandhom other regional authorities huma dawk illi jiddeċiedu x'inhu safe u x'mhuwiex safe. Malkim semma l-agrikoltura u l-pestiċidi. Vera, fl-Ewropa il-livell ta' ħanejtek kura li impoġġu fuq il-pesticides li nistaw nużaw u li m'għandniex nużaw huma ħafna ogħla minn dawk li jużaw fl-Istati Uniti u waħda mill-affarijiet li hemm meta l-pajjiżi Ewropej ikunu fit-trattati mal-Amerika hija propju din li sewwa mela jekk jiena niżra l-pastard fl-Istati Uniti tiġini ħafna orħos l-operazzjoni milli jekk niġi niżrahom f'Malta jew fin-Norveġja għax il għaliex il-livelli hawnhekk huma aktar stringenti. Anki aħna kultant ma naħsbu ftit. Jiġini frasi il-glyphosate u kemm se ndumu nitmejlu bil-glyphosate. Għax issa qedna niddeċiedu fit-2033. Femni ftit fuq il-glyphosate. Dan huwa wieħed mill-pestiċidi li ilhom jiddibattu fuq is-snin. Okay? Fit-2023 qalu ara ma niddeċidux għalissa u nerġgħu niltaqgħu fit-2033, 10 snin oħra. U dan id-dimita met jagħmel Dan huwa wieħed mill-iktar naħseb tip ta' bex li hawn kontroversja fuq. Dan huwa herbicide, ta' jibda jaqtol il-ħaxix. Mhux il-ħażin. U allura huma jiġix applikat fuq il-prodott għax jekk tapplikah fuq x'etta ta' dam toqtola. Tajjeb ġifieri u jiġi applikat ħafna drabi qabel jew wara li inti tħawel jew tiżra l-prodott biex inti tikkontrolla l-ħaxix ħażin. Jew nkella pereżempju meta jkollok ħitan ta' sejjeb ħafna ħaxix whatever biex tikkontrolla l-ħaxix. Ġifieri ma jiġix applikat fuq il-pjanta li minnaħa tieħu l-ikel għax toqtolha. Imma però ħafna diskussjonijiet jekk il-glyphosate għandux l-impatt negattiv insomma, ovvjament da minn qed jipproduċi qed jgħid li le, ċertu xjentisti qed jgħidu li iva insomma huwa din id-diskussjoni sħiħa. U fl-Amerika m'hemm ebda diskussjoni. Għaddejjin ishom. Imma il-glyphosate jitlaq mill-ħamrija. Xi darba jitlaq mill-ħamrija. Prattikament kollox jitlaq eventwalment mill-ħamrija il għaliex hemm jiġifieri kemm il-kimika tal-arja u tal-ħamrija stess. U kemm iktar importanti il-mikroorganizmi, jiġifieri il-batteri, il-viruses, illi they act fuq dawn as-sustanzi and they degrade them. Unfortunately, qed niskopru li hawn sustanzi illi qed insejħulhom il-forever chemicals. Daw l-imberkin forever chemicals, il-PFSAs. Il-bniedem irnexxielu donnu fl-aħħar isib mezz biex jagħmel affarijiet illi jibqgħu għal dejjem ta' dejjem. Issa, anki fuq daw hemm bħalissa argumenti sħaħ u ħaniftehmu jekk l-Ewropa tgħid innaħħuhom mill-użu, mhux x'ismu tal-farmers biss jużawhom daw f'ċerti prodotti imma nużawhom kullimkien. Imma għandha nistennew l-Ewropa li tgħidilna nneħħuhom, aħna maħniex kapaċi bħala pajjiż li ngħidu isma' aħna ċittadini Maltin u għawċin dik il-kimika maħniex ħanużawha. Ifhem dawn huma kimiċi li jidħlu pereżempju anki fl-użu tad-drabbijiet, tat-textiles. Jiġifieri qegħdin all over the place. Sinjuri, forsi hawn min jobbot il-kimika għax il-kimika tagħmel da kollu possibbli. Imma qabel ma nibdew niġġudikaw li aħjar qatt ma kellna kimika, jiena kont inkun bla xogħol naħseb kif imma apparti il-kimika tagħmel ukoll il-mediċejjen li jżommuna ħajjin. U dak kollu li qed jingħati llum fejn il-trattament mediku se jkun personalizzat, okay, mill-livell ġenetiku u mhux dak li għattalija jottalda, imma da kollu riżultat tal-understanding tal-mart mill-ottika tal-kimika. Ġifiri, issa, imma din l-istess meravilja ta' xjenza, ittina wkoll kultant prodotti li naraw li
qed jagħmlulna xi ftit jew jistgħu jagħmlulna ftit ħsara. L-ikbar ħaġa li tagħmel ħsara taf x'inhi? L-età. Ix-xuħija. Jiġifieri jekk irridu ma nibirdux ma nixxieħux. Imma jekk se nibqgħu għaddejjin sakemm ikollna 70-80 design imbagħad ma nqogħdux ingorru għax għandi kanser u għandi. Ma bniedem jista' jagħmel ħiltu biex juħu. Xi ħaġa interessanti li inti semmejt l-affarijiet jitilqu mill-ħamrija u nsemmu il-possibiltajiet, il-potenzjal li anke xjenza, il-kimika tista' tina. Forsi wasal iż-żmien li naraw nistgħux insibu soluzzjonijiet biex il-perklorat li għandna fil-ħamrija nibblukkaw, pereżempju, milli jidħol fil-pjanta. Ġifieri hemm mod ta' kif tillokjah dal-perklorat biex ma jkunx kapaċi jidħol fil-pjanta, hemm mod ta' kif forsi ix-xita, l-ilma tax-xita. Imma imorlek fil-pjanu, l-ilma tal-pjanu u tifatti qed insibuh. Allura ħana millek il-mistoqsija l-oħra, il-kimika li tinżel li hija soluble tispiċċa fil-water table tagħna? Of course. Ġifieri aħna qed nixorbu ilma avvelenat ukoll. Versus Moses, nimmaġina. L-araw ma hemm xi ftit li ġej direttament mill-ilma tal-pjan, però ġeneralment jibblendjaw l-ilma tal-pjan ma l-ilma tal-araw illi allura il-livelli jonqsu. Nagħmel aċċenn semmejta diġà id-doża importanti. Jiġifieri kważi kollox tista' tieħdu mingħajr effett jekk f'livell baxx biżejjed. In-nitrat fl-ilma tax-xorb ilu magħna u mal-pajjiżi kollha tad-dinja. Infatti l-ikbar problema mhix il-perchlorate fl-ilma tax-xorb, l-ikbar problema hija n-nitrate. Issa n-nitrate kultant inwaħħlu fil-agrikoltura għax tikkontribwixxi għalih għax tużah mhux fil-bex fil-fertilizzant. Alla ħasma kienx hu in-nitrate għax kieku. Imma mbagħad jispiċċa fl-ilma tax-xorb. Huwa velenus f'ammonti għolin iva. Allura fejn nibqgħu nużaw, ċewwe għalfejn ma nifqux nixorbu l-ilma li fih nitrat. Għax hekk nagħmlu hekk m'għandniex ilma x'nixorbu. Litteralment m'għandniex ilma x'nixorbu. Imma sef qabel ma nkomplu ngħaddu fuq affarijiet oħra ma ninsawx ukoll illi jekk inti meta qed tieħkol il-perżut pereżempju jew is-salami ma jkollux nitrat ġo fih, inti assista tiklu dak. Ġifieri in-nitrat iżommok sejf minn batteri li jgħixu ġo dana il-laħam preservat u mingħajr nitrate ma jkunx tajjeb għall-ikel. Ġifieri tgħidli mela sewwa nitrate tajjeb jew mhux tajjeb. F'ċerti ammonti huwa essenzjali biex iżommna sejf. U jisu l-istorja tikkomplika ruha mod interessanti ta' kien hemm studju li sabu li iktar ma jkollha nitrat il-ħamrija inqas jassorbi perklorat il-pjanta għaliex għax fil-ħamrija hemm ħafna kompetizzjoni bejn l-affarijiet li hemm ġu l-ħamrija biex jitlu fil-pjanta. Jekk hemm ħafna minn ċertu ħaġa jista' jkun li qiegħed jibblokka jew ma jħallix affarijiet oħra jidħlu fil-pjanta. U allura, meta saru daw it-trials, l-Amerika jekk mhix ser żbaljat, sabu li jekk il-livell ta' fertilità tal-ħamrija tkun għolja għax ikollha ċertu nutrijenti li pjanta għandha bżonn, tajjeb permezz ta' fertilizers, permezz ta' demel organiku, tajjeb hemm iktar mal-fertilità tkun għolja, inqas jidħol perklorat fil-pjanta. U allura naħseb li tajjeb li wkoll bħala pajjiż bħal madna fil-bidu naraw x'inhi sitwazzjoni minn mekk irridu nitilqu tkun baseline ma' sitwazzjoni jekk. Tajjeb, jekk is-sitwazzjoni mhijiex tajba, ejja naraw x'nistgħu nagħmlu. Ejja naraw kif għandna nikkontrollaw iktar il-logħob tan-nar, ejja naraw bil-perklorat li hemm fil-ħamrija kif mhux ħanħalluh jidħol fil-pjanta billi nagħmlu affarijiet li jkun hemm bżonn nagħmlu. U allura naħseb li rridu nieħdu għax sfortunatament dan settur għalfejn huwa daqshekk b'saħħtu, għandu political lobbying b'saħħtu. Tajjeb, ġifieri vera hija tradizzjoni, parti mill-kultura, huwa sabiħ ta' Rom, però għandu impatt u implikazzjonijiet li qed insemmillum li naħseb li tajjeb li wieħed jieħodhom bis-serjetà.
Issa, li kont għattejt li tipprova tikkontrolla il-perchlorate mill-li jidħol fil-pjanti jew fl-ilma ta' xorb, which is not easy. Much easier tkun li inti meta jidħol ġo fik il-perchlorat għax ħattu mal-ilma ta' xorb jew ħattu mal-ikel, lilek iħallik bikwitek. And there is a way of doing that illi hija faċilissima u frankament ma nafx għaliex jisna anki s-sanità, ma nafx għaliex is-sanità f'Malta, mhux jiena probablement ma nistax noqgħod ngħaddi daw il-kummenti u nagħti daw il-pariri. Illa għaliex m'iniex is-sanità tal-pajjiż. Imma ix-xjenza tal-limna illi il-perchlorate jagħmel il-ħsara għaliex jikkompeti mal-glandola tat-tiroide għal-jodju. Jiġifieri fil-ġisem għandna l-jodju li għandek bżonn biex tagħmel dina l-imbirka sustanzi li jiffurmaw fil-tiroide. Il-perchlorat ma jħallix l-uptake tajjeb tal-jodju. Mela kif tista' ħanejtek tipproteġi ruħek mill-perchlorat billi tieħu l-jodju. Issa, il-melħ jodat jeżisti fil-supermarkets, iodized salt, kieku jien ngħid isma' Mhux it-table salt. dak, table salt f'Malta ta' ġej mill-baħar ukoll fej fih il-jodju. Imma jekk hemm prodott li forsi għandu ħarir iktar iodin ġo fih. Għażel lilu. Make it a general. Sorry, taf xi konċernani għax inti qed il-velenu b'doża baxxa, jiena li tikkonċernani hija dak il-velenu preżenti f'ħafna affarijiet oħra li mmissu miegħu. Il-total dose, Per eżempju, il-fluoride fl-ilma, l-ilma fih il-fluoride, le? Jitfawlu ftit fluoride. Le ma jitfawlu. Malta, le. F'Malta. U naturali li għandu. Sewwa. Toothpaste. Il-toothpaste fih il-fluoride, per eżempju, doża għolja tagħmel il-ħsara. Jiena tikkonċernani kemm qed nieħdu minn dawn id-dożi f'ħafna affarijiet li qed immissu. Speċjalment li kien proċessat. Għandu ħafna affarijiet, ġifieri kien hemm studji juru kemm li proċessat qed ikollu effett fuq il-bajuta tal-sistema diġestiva tagħna u kemm mbagħad din qed ikollha impatti fuq affarijiet differenti tas-saħħa tagħna. Tajjeb ġifieri palma tajjeb inti Stef, id-doża totali li għandha tinkwetana u allura nippruvaw naqsu minn fejn nistgħu. Ekku. Infatti tisma' b'ħafna ma nafx għandix taqsam jiena ma ħanajt. Ftit qabel qatt ma konna nisimgħu għajmin meta kont qed nikber jien u tajt IBS xi tkun. Illum kulħadd bl-IBS jien l-ewwel waħda. Sa jiena ili ma nikollaha minn duk il-16 sena, quite a long time, ma jfissirx li jiena minix qed indaħħal il-valeni jiena. Pereżempju, sabuli a thyroid cyst next to the thyroid. It was 2 centimeters, I think, last year, ġifieri. Kull min nitkellem sħabi kollegi, kulħadd igor bit-thyroid, pereżempju. Jien dawn l-affarijiet ma kontx nismagħhom qabel. U pereżempju anke ċertu konċidenza ta' ċertu mart, pereżempju, jiena xi ħaġa li tinkwitani hija li pereżempju kultant tara stqarrija mill-awtorità tas-saħħa tal-ikel jgħidulek jien naf the spicy sauce ta' din il-particular brand, you should avoid it. But if I need to avoid that particular spicy sauce ta' dik il-particular dik, għaliex jien minix qed nara li ċertu pereżempju ħassa kaboċċa ta' dama ħjara li ġejja pereżempju mis-supermarkets dik qatt ma tissemma. Iġifieri li qed ngħid huwa this program is called Conspiracy Theory. Are we facilitating certain studies whilst banning others? To protect certain industries because that is a no-go, because ħammutu xorta so it doesn't matter. Kemm huma indipendenti l-istudji li jiġu conducted u pereżempju minħabba li issa aħna iżjed konxi tal-ammont ta' valeni, ejja ngħidu valeni, ma nwaħlux biss fil-perchlorat, issa li aħna iżjed konxi ta' dawn il-valeni, kemm aħna ħankunu good boys and girls by testing this repeatedly and ongoing minn testing centers li huma akkreditati u indipendenti fuq kollox. L-Unjoni Ewropea għandha sistema metikoluża ta' kif tittestja l-ikel differenti għal affarijiet differenti.
Tajjeb, ġifiri xi ħaġa ipproċessata u pakkjata, tiġi analizzata jew għandha sistema ta' analiżi differenti minn xi ħaġa friska bħal ħassew ta' dama, tajjeb. Il-Food Safety and Security Authority li qabel li ħadet biċċa mill-MCAA, qabel l-MCAA kienet responsabbli biex analizza l-ikel għal-bex u dal-affarijiet. Issa qiegħda f'idejn l-FSSA. Dawn jieħdu kampjuni mill-bitkarija, jieħdu kampjuni mill-farmers market, jieħdu kampjuni mill-supermarkets, jieħdu kampjuni ta' prodotti differenti, Maltin u barranin. How regularly? Regular, ġifieri daw għandhom ċertu protocols li jridu jimxu magħhom li huma dettati mill-Unjoni Ewropea li jridu jimxu magħhom. Issa, xi darba jista' jkun biżejjed, jien ngħid tal-ikel qatt ma jista' jkun biżejjed, tista' tagħmel l-almu tiegħek biex tipprova again skont ir-riskju, ħafna drabi jimxu skont ir-riskju, jekk xi ħaġa għandha riskju ogħla, jinalizzawha iktar. Tajjeb ġifirina f'ċertu frott li aħna nafu li ma jitqaxxarx per eżempju, jew ċertu ħaxix li jittikel frisk, dak għandu riskju daqsxejn ogħla għax da il-prodotti li jkunu fuqu mhux jitkisru meta sajjarhom per eżempju. Jiġifieri huma jimxu ħafna b'dan il-risk based sampling, tajjeb. Affarijiet ippakjati u da jista' jkun li jkun hemm prodott li jkun daħal l-Olanda, testjawh l-Olanda, u mbagħad b'ċertu sistema interna tal-Unjoni Ewropea jafżaw il-pajjiżi kollha biex ineħħuh mis-suq. Ġifieri mhux neċessarjament Malta jkunu għamlu l-analiżi ta' prodotti proċessat biex ineħħuh mis-suq. Ġifieri dawn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fortunatament ngħid jien jinformaw lil xulxin jekk ikunu sabu xi ħaġa ħażina biex ikunu jistgħu ineħħu l-prodott mis-suq kollha kemm huma. Jiġifieri l-Unjoni Ewropea għandha sistema rigoruża immens fuq l-analiżi tal-ikel toħod bis-serjetà ħafna u jien ngħid Alla ħares ma kienx hekk. Tajjeb, ovvjament ma rridux nilagħbu man-nar però, tajjeb jiġifieri ċertu affarijiet naħseb jiġi minna u mir-rieda tagħna ta' pajjiż, ta' soċjetà li nippruvaw nikkontrollaw ċertu affarijiet li jaf qed jikkawżaw ħsara. Sorry, u ħaġa oħra li kont se ngħid. Ġifieri l-testjar ta' dan li kelli huwa rigorus. Kollu barra minn Malta jsir jew isir xi ħaġa mill-FSSA. Jew mill-Università. Mhux l-Università. L-Università jekk tiġi kommissjonata biex tagħmel ċertu xogħol tagħmilhom, imma mhix ir-rwol tal-Università. Ir-rwol tagħha jew tal-istudenti. Tagħmel riċerka ovvjament, bir-riċerkaturi. Xi ħadd ħajjagħmel teżi. Meta għamilna l-ewwel riċerka fuq il-preżenza tal-perchlorate fl-ilma, il-standards laboratories dak iż-żmien ma kinux jagħmlu il-perchlorate, meta informajnihom dak li sibna, mbagħad bdew jagħmlu. U safejna fina dom jagħmluha sal-lum regolarment. Jiġifieri f'dak is-sens l-Università li tinfluwenza dak li jiġri. Kemm jisibu riżultati tal-riċerka li ssir f'Malta? Skużi, kemm? Kemm isegwu, kemm jimxu fuq ir-riżultati tar-riċerka tagħkom tal-Università? F'dal-każ li semmejt, imxew tajjeb. Imma naturalment hija il-diskrezzjoni tal-awtoritajiet statali biex dak li jidrilhom għandu jiġi segwit jagħmluh. It's there. Fl-aħħar mill-aħħar il-politiku li jagħmel il-politiku li qed jiddeċiedi. Il-politiku l-espert fil-suġġett fil-materja li il-politiku jkun impjega biex imexxi azienda, entità, eccetera. X'tinsawx, nitkellmu fuq il-politiċi. Per-realtà hemm tekniċi bejn il-politiku u aħna n-nies. Ekku. Morru biex nagħlqu s-suġġett għax illum is-suġġett kien il-fireworks għax inkella never ending għax hemm ħafna xi ngħidu. Jekk tkun tiżid xi ħaġa, mela nebil qalb kollha. Fidejk. Ħaġa li inkwitatni, bdejna l-festa season issa, biex inkunat issa. Blebda mod nerġa' ngħid, blebda mod mienet it-target il-kanun tiegħi mhux lejn tal-festi biss, però kulħadd għandu tfal. Tqajmet din il-polemika, sewwa tqajmet dan l-inċident, tqajjem dan l-inċident. Nispera ma jispara li ħadd xi ħanajda, imma qed ninkwitaw f'dak li ħanitfgħu fl-ikel u f'dak li jispiċċa fl-ikel. Meta aħna qegħdin immorru fil-fatt biex insegu dan il-logħob tan-nar li jiena kieku l-ewwel waħda nieħu xi tfal żgħar ngħidhom come let's go and see the fireworks.
jiena qed nisponihom għal periklu minħabba dak li qed jiġi inhaled. Mhux hekk? U xek. Ovvja. Għax jiena Ovvju. li bdejt mill-ftit li bdejt nipprova naqra x'maħtantx kelli ċans wisq kien li il-perklorat iżjed jaffettwa l-tfal u dawk it-trabi li jkunu għadhom Però please, breastfeeding ma nifokawx biss fuq biss fuq il-perklorat. il-perklorat. Il għaliex Hemm cocktail. il-metalli it-tqal L-oħrajn. huma ħafna iktar Saqar. problematiċi Mill-perklorat. mill-perklorat. Ġifieri tgħidli għalfejn ma laqbad u semmejt il-perklorat int. Għax jiena kelli interess ta' riċerka fuq il-perklorat. Sewa. U għaliex ħalejda la qed ittini issa ċans. Jiena kont wieħed minn dawk snin ilu illi kont ippromovejt illi jintuża l-perchlorate fil-logħob tan-nar f'Malta. Ir-raġuni kienet il għaliex meta minflok il-perchlorate il-pyrotechnicians kienu qegħdin jużaw il-putassa, okay? Kienu qegħdin imutu on average 2.3 fis-sena. My goodness. Fuq periodu ta' 30 sena, jekk tot kemmitu nis mill-logħob tan-nar ġifieri fis-sens li qegħdin jaħdmuh u b'aċċident imutu. Il-figura kienet ta' 2.3 persons per year. From exposure to the Le mhux exposure, le, esplużjonijiet aċċidentali. Esplużjonijiet Okay. aċċidentali. Right. Okay. U biex dik il-martirju ta' dan nies ħudna ma jkomplix, kont irrakkomandajt u f'rapport li ħriġna fl-2011 konna minna 24 rakkomandazzjoni. Waħda minnhom kienet di illi fil-logħob tan-nar m'għandux jintuża il-metall li mħallat mal-putassa u minflok għandha tintuża il-perklorat mal-metall biex nevitaw l-imwiet. Okay? Dik kienet l-unika waħda minn 24 rakkomandazzjoni li l-gvern oġbu jadotta u daħħala fliġi. Iġifieri l-idea kienet biex nipproteġi il-ħajja tal-min jaħdem in-nar. Missa nippretendi li jiġu lura daw is-sinjuri kollegi tagħna u jipproteġu lil saħħitna il-kumplament tan-nies ta' Malta billi ma jimlowniex b'aktar nar milli hemm bżonn, mhux qed ngħid inwaqfu in-nar jien, ma tarax. Imma nikkontrollaw hu. Il-perklorat għandu jiġi ikkontrollat u l-perklorat għandu jiġi kontrollat, by the way, għax hija obbligu tagħna bħala pajjiż fl-Unjoni Ewropea illi nkunu nafu kemm perchlorate qiegħed jintuża u minn min u fejn sejjer għaliex għandu użu anki fit-terrorizmu. U aħna bħala obbligi ta' nazzjon għandna nkunu nafu u nżommu traċċa, rekord ta' fejn sejjer dal-perchlorate kollu. Tajjeb illi ngħidu wkoll li aħna naħseb illi għax kont qed naqra studju li hija l-unika pajjiż fid-dinja li naħarqu daqshekk nar. Għandek l-Amerika fil-4 of July li taħraq in-nar, għandek l-Ingilterra l-Guy Fawkes, għandek iċ-Ċina fil-New Year tagħhom jaħarqu ftit nar u aħna l-iktar pajjiż li naħarqu nar u dik l-esplużjoni li rajna fis-sajf issir times 80. Tista' tgħid bħal dawk l-esplużjonijiet. Ġifieri naħseb jekk m'għandu joħroġ xejn minn dan il-programm għandna flimkien. Forsi anke n-nies hemm barra u forsi anke l-awtoritajiet li jafu li hawn din issue illi nibdew nagħmlu xi ħaġa fuqha di. Bħal dejjem meta tkun qed tiddiskuti dawn l-affarijiet, kultant titlaq biżjed mistoqsijiet minn li dawk li tkun ġejt bihom. Dik hija xi ħaġa li dejjem fix-xjenza ekku. Jien qasam tiegħi soċjolingwistika ġifieri, kultant tidħol tagħmel studju u minflok inti tmur b'ċertu teżi toħroġ biżjed dana u din mhix ħaġa differenti. Però lin-nies hemm barra issa serħan tal-moħħ sakemm jiġu dawn ir-riżultati minn barra. Kif nistgħu l-iżjed pereżempju jekk jiena ħammur nixtri minant tal-ħaxix ta' warajja għax għandi dik il-peace of mind jew jiġi bit-trakk pereżempju. Malkim, inti qed tirrappreżenta l-bidwi Malti u jiena l-antija jien dejjem xrajt lokali. Imma kif jiena nista' dik il-ħassa dik it-tadama li jiena ħanixxi jiena vegetarian stroke vegan nieħu ħafna minn dal-affarijiet ġifieri suppost
use me as a guinea pig. Kif nistgħu nagħmluh safer for consumption? Vis-a-vis dawn it-toxins kollha kullhom Le, jien naħseb l-ewwel ħaġa għandna nafdaw l-awtoritajiet li qegħdin jagħmlu l-analiżi. Malta huwa pajjiż żgħir u allura l-awtoritajiet jilħqu kullimkien. Tajjeb, u naħseb li allura l-ewwel ħaġa li jridu nagħmlu huwa li nafdaw dawn l-awtoritajiet u nagħmlu pressjoni anke politika biex fejn m'hemmx biżejjed regolamenti, fejn m'hemmx biżejjed it-testjar jiżdied. Dejjem però ir-riskju ma jistax iġorru l-bidwi għax mhux tort tiegħu. Tajjeb, jiġifieri jekk hu qed jitlef bi 3,000 euro affarijiet għax l-awtoritajiet qed jgħidulu taħsarx dak il-prodott għax għandu l-perklorat, tajjeb m'għandux iġorru l-bidwi dak il-pis finanzjarju, tajjeb, jiġifieri għandu jġorru jew min qed jikkawża dak il-pollution jew nkella jkun hemm xi forma ta' kumpens min-naħa tal-gvern. Number one. Number two, palma jisu iddiskutejna f'din diskussjoni, il-perklorat huwa wieħed minn ħafna affarijiet. U allura U mhux l-iktar wieħed problematiku. mhux l-iktar wieħed problematiku hekk. U allura naħseb li tajjeb li nirrealizzaw li meta tnixxu il-prodott Malti minħabba l-ħafna vantaġġi tiegħu li mhux noqgħod nidħol fihom għax mhux l-iskop ta' dan il-programm, però xorta naħseb it outweighs il-riskju li li għandu x'jaqsam mal-perklorat, ġifieri affarijiet li għandhom x'jaqsam ma' bex li ġej minn pajjiżi terzi, il-bonta u l-friskezza tal-prodott li jkun inqata' ftit sigħat qabel u allura jkollu valur nutrittiv ogħla. Ġifieri hemm ħafna vantaġġi tal-prodott lokali, apparti t-tom ovvjament li jagħmlu ħafna iktar superjuri minn prodotti oħrajn li jkunu importati. U ovvjament hemm l-aspett soċjali, ġifieri jekk aħna rridu l-kampanja tagħna tibqa' ħadra, jekk aħna rridu li l-pajsaġġ rurali tagħna jibqa' kif inhu, għandna bżonn nissapportjaw il min qed joħsiebu li mal-bdiewa. Tajjeb, ġifieri l-settur agrikoli joħsieb 10,000 ettaru ta' art li huwa ferm iktar minn kwalunkwe ġnien jew kwalunkwe ħaġa oħra fil-pajjiż tagħna, però jekk daw in-nies li qed jieħdu ħsieb il-pajsaġġ tagħna m'għandhomx l-aspett finanzjarju li qiegħed jgħinhom ikomplu fil-ħidma tagħhom, mela daw żgur li ħajirtiraw u ħadd ma jħedrhom posthom bil-konsegwenzi kollha li tiġi magħha. Mhux nistgħu nagħmlu biex we make it a little bit safer at this moment in time. Minnaħa tal-bidwi? Pereżempju jekk jiena ħammur nixi il-ħassut ta' dan bħalissa ġej is-sajf. X'nista' nagħmel biex dak il-prodott jiena kemm jista' jkun mhux il-perklorat biss, imma dak kollu li jagħmlu ħażin u dak kollu li jagħmlu how can I make it better? Wash it. What with? Bicarbonate of soda forsi. Ilma, abundant water. Not bicarbonate, not permanganate. Lex permanganate. Għax tisma' Bicarbonate of soda naħsel jiena. Cider vinegar. Ħamerijiet. No. Ilma. Ilma biss. U ilma tal. Abundant water. Uwejja, l-ilma tax-xorb li jiġi f'Malta huwa safe. Ninkwieta nisma' kultant kummenti anke fuq television. Isu, għara dak tixrob l-ilma tal-vit, nispera li għandek il-filtru. Sorry, l-ilma li niproduċu f'dal pajis huwa sigur. Huwa sigur. M'għandekx bżonn filtri, jista' jkun naqra inqas ħelu. Naqra iktar ħelu mhux inqas, mħabba il-melħ tal-baħar li jkun hemm fih, imma otherwise m'għandniex toxins fl-ilma tax-xorb tagħna, okay? Din hija mitoloġija illi nissuspetta li ġiet propagata minn min ibih l-ilma fil-xedula, fil-fliexken tal-plastik. But that's another topic minħabba li qed nivvalenaw irwieħna bil-microplastics. U nibqa' għaddej. Nisgur. Chapter 2. Chapter 2. Nirringrazzjakom minn qalbi Prof Vella, Melkim, Romina u jiena nagħlaq dejjem bl-statement illum ħanala. Issa li nafu illi fil-fireworks hemm il-veleni, allura m'għadix conspiracy theory.